ليلة عاشق L-għodwa tajba l-kulħadd, isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li twilet fl-ar ta' Betlem l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. U sejrin iċċelebraw l-Ewkaristija u sejjer nofrija għal-Ruħ Nazzarenu Buħaġar. Biex inkunu deni kun jistħoqilna jew nitolbu l-Melej jagħtina l-maħfra tan-nuqqasijiet minn tagħna. Ngħidu flimkien nistaqar l-Alla u lilkom hu li jiena tħaf billi ħallejt għalek nitlob. ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfridna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla li tista' kollox, ibnek, is-Salvatur tagħna ġe fostna mis-sema. Bħal daw ġdejt biex jiddi fid-dinja. Għamel li huwa jammar fina u dejjem iġeddidna. U li huwa Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li dawk kollha li l-għemil tagħhom huwa ġust huma imnislin minnu. Araw bliema għoża ħafna l-missier nistgħu nissejħu ulied Alla u hekk tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna ulied Alla imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna, madankollu nafu li meta jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi u intom tafu li Ġesu der biex ineħħi d-dnubiet u li ma jagħmel ebda dnub fih. Kull min jammar fih ma jidnebx, iżda kull min jidneb lil Ġesu la rah u lanqas għarfu. Il-kelma tal-Mulej. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-Mulej biċ-ċetra u bil-ħlewa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-Mulej is-Sultan. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. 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 Il-Verb sar bniedem u għammar fostna lil dawk li laqgħuh tagħhom is-seta li jsiru ulied Alla. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu risaq lejh u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom, warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt biex nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xehed għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaqq anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nagħmmed bl-ilma hu stess qalli fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt. Dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ġwanni l-Evanġelista se jippreżenta lin-nies lil Ġesu. Esternament, jiġifieri minn barra, Ġesu ma kellu xejn x'jażlu mill-oħrajn xejn. Imma Ġwanni għalhekk sejjer jgħidilhom min hu Ġesu u sejjer jgħidilhom ukoll li dan Ġesu huwa mlibbes bl-Ispirtu Santu. U għalhekk kull ma sa jgħallem u sa jgħid u sa jagħmel, Ġesu jagħmilhom bil-qawwa li kellu tal-Ispirtu. U Ġesu u Ġwanni, interessanti, Ġwanni meta jara lil Ġesu ħanejdu hekk ilaqqmu jagħtih definizzjoni. Unika jiġifieri unus waħda biss. Ma teżisti jimkien iktar dak li Ġwanni jgħid minnu Ġesu. Imkien ma nsibuha. Il-Battista biss jgħidha. Araw il-ħaruf ta' Alla. U dan il-ħaruf ta' Alla ineħħi id-dnub tad-dinja. F'din id-definizzjoni qasira hemm fija tagħlim l-aktar profond. Għalhekk li San Ġwan Battista nara waħda mix-xewqija quddiem jara, inġibulu fejn hu? Il-ħaruf, mhux hekk? Minħabba din id-definizzjoni. Għax hu biss jgħidha. U tant nista' nitħaddidha, tant hija definizzjoni kbira, qawwija, teoloġikament fonda li l-Knisja f'kull qudiesa meta turina l-ostja ikkonsagrata qabel ma nirċivuha tgħidilna dan hu il-ħaruf ta'. Ġifieri ara daqsxejn kemm hija definizzjoni teoloġikament kbira, qawwija, preċiża. Ġesu il-ħaruf. L-ewwel nett ma qal Ġesu araw ħaruf ta' Alla, imma il-ħaruf. Mena wieħed, bl-artikolu determinattiv, wieħed. Imma din Ġwanni l-Battista, din il-definizzjoni, minn fejn ġaba? Jawu. Ġwanni min qallu biex il-Ġesu jgħidlu li hu ħaruf. Minn fejn ġaba? Fejn tfakkarna din tal-ħaruf? Issa tafu fejn? Tfakkarna
ma nistax nitkellem għax tagħmel. Meta il-Lowd kienu l-Eġittu skjavi, issa ġejjin, hekk ġejjin issa, u Alla lil Mose qallu waqtu l-ħaruf ta' matul dik is-sena. Bid-dem tiegħu ta' dak kissurlu l-ebda għadma, bid-dem tiegħu ċappas id-dħul il-bibien ta' djar tagħkom għax il-lejla bil-lejl għandu jgħaddi l-kastik. U dan il-kastik fejn jara dak id-dem tal-ħaruf f'dik id-dar imċappas x'jagħmel? Jibqa' għaddej il-modija tal-mulej. Mena Ġwanni qed jgħidilna kif dak il-ħaruf annimal bid-dem tiegħu ħeles il-poplu ludi mill-mewt il-primogenitu ta' kull tifel il-kbir. Hekk ukoll il-ħaruf tagħna Ġesu, il-ħaruf veru li bil-mewt tiegħu issa sejjer jaħlisna mhux mill-mewt tal-ġisem, mhux minn xi kastik tal-ġisem, imma mill-kastik tad-dnub li jneħħi id-dnub wieħed tad-dinja. Għax jgħid dnub għal San Ġwan, għax għal San Ġwan dnub wieħed hemm. Tħobb jew ma tħobbx. Jekk tħobb verament il-Alla ma tagħmilx dnub. Mena l-Battista, meta lil Ġesu jgħid li huwa ħaruf, qiegħed jara diġà f'Ġesu dak li sejjer jifdina u salvana. Dak li b'demmu sejjer iħallas u jixtrina u jneħħi id-dnubiet minn tagħna. Inqumu bil-wifqa li ben il-waħdini tal-missier ġe fid-dinja biex jurina l-imħabba talla. Biex li mamdin kollha jgħixu tawliet veru nitolbu. Biex titbiet mid-dinja isemmaw kemm sabiħa dan. Biex titbiet mid-dinja il-biża tal-gwerra u l-ġnus kollha jgħixu fil-paċi nitolbu. Biex tbierek l-artna b'temp tajjeb ħalli jartna tatina l-frott tagħha nitolbu. Għall-irwieħ biex tatihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbit mulej nresquhomlu permezz ta' ommok int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Mulej, Alla tal-ħolqien kollu għax fi ġibitek ħobs li qed frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għajna l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem. Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek oġkob l-inbit li qegħdin frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Niġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajneh fostna bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. U imnissel minnek qabel kull żmien, bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih nifsu jerġa' iwaqqaf kull ma ġarraf, iġedded u jsaħħaħ kollox, ireġġana lura mit-triq tat-telfien u mexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli nfaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibagħat ħal-ħobs, raddi l-ħajt, qasam ta' li dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali dixxiplu għal ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. U Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Nazzarenu Buħaġar. Daħħalhom fid-dawl tas-seb. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexi bil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Sta nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna,
iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Nejdu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi id-nubiet ta' dinja. Ħenjin aħna mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Iħarsu
ولبن تعلى صار بنيدم، ولبن تعلى صار بنيدم، ولبن تعلى صار بنيدم. نطالبه مولاي انت تمشي البوبلو تيك في كل شرطة تعاينونا في الطيبة تيك يقف معنا إسا وعلي جاي باش نتفرجوا كم ينحتاج بالحبيش اللي يعدوا، وهيك نحابركوا أكتر بالقلب على الحبيش اللي يبقوا على الدايم بكريستو سيدنا. المولاي معكم، يبارككم وحارسكم الله اللي يستقلش المسيح واللبن والسبيرتو والسانتو. مروا في الباce تا كريستو. انسلموا المدونة سليم عليك ماريا بالجراتس مليا المولاي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت جفتياك يسوع. سليم عليك ماريا بجراتس مليا المولاي مياك امبيركا انت فوسط النساء وامبيرك الفروت جفتياك يسوع. سليم عليك ماريا بجراتس مليا المولاي مياك امبيركا انت فوسط النساء وامبيرك الفروت جفتياك يسوع. مادونا تابيني سلطانة الفاميليا الجورناتا الطيبة لكل حد. انفخروا للماريا تعالوا تعال بندمي نانولا لسبها